Aħna ser inkomplu nkunu l-vuċi ta' daw kollha li l-gvern qed jipprova jgħaddi minn fuqhom bl-arroganza tiegħu. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech permezz ta' post fuq Facebook kif fakkar li wara li ħafna residenti il-Kunsill Lokali u l-Partit Nazzjonalista opponew il-proġett tal-Marina f'Marsa Skala, il-gvern għadu martirax dan il-proġett. Bernard Grech qal li għar minn hekk il-Ministru Aaron Farrugia tjuża eżempji fagi bħal bini tal-ajruport biex jiġġustifika il-pjanijiet tal-Gvern Laburista. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan juri biss li l-Gvern la jimpurtah mill-impatt ambjentali u anqas mill-opinjoni tan-nies. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kunsilliera tiegħu f'Marsa Skala talbu l-Transport Malta tagħmel proċess ta' konsultazzjoni pubblika mal-Kunsill Lokali u residenti ta' Marsa Skala b'mod immedjat bilan li jiġi stabilit pjan holistiku għal din il-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ ukoll il-Gvern Laburista sabiex jikkommetti ruħu b'mod ċar li ser waqqaf il-pjanijiet tiegħu għall-iżvilupp taż-żonqor sabiex il-lokalità ta' Marsa Skala tibqa' tgawdi minn spazji miftuħa li jħallu impatt pożittiv fuq ir-residenti u l-istess lokalità.